Signori, inselmilkom, jiena illum se nippreżentalkom l-logħba tal-maġija li hija l-iktar waħda antika fil-qasam tal-maġija. Jgħidu li din il-logħba ġiet ivventata 3,000 sena qabel Kristu fi żmien il-Farawni. Il-magicians Eġizzjani kienu jagħmlu din il-logħba biex jintertejnjaw il-Farawni. Għal din il-logħba, jien se nuża tliet tazzi. Huma kienu jużaw tliet tazzi. Li ħa nurikom. Wieħed, tnej, tlieta. Il-magicians Eġizzjani biex impressjonaw il-Farawni kienu jużaw biċċanjama li kienu jgħidulu fiha l-potieri. U għalhekk ġiet ivvintata dik li llum nafuha bħala l-pakketta maġika. Issa, għal din il-logħba kienu jużaw ukoll tliet tiblalen. Normalment dak iż-żmien il-blalen kienu jkunu magħmulin mis-sufri, hawnhekk għandi tliet tiblalen tal-laqstu miksim bil-kroxe biex kunu tistgħu tarawhom aħjar. Issa dak iż-żmien ovvjament it-tazzi kienu jkunu magħmulin tal-fuħħar jew tat-tafal, jiena se nuża tliet tazzi li huma tar-ram tqal. Alright? Issa din il-logħba hija bbażata biss fuq il-ħeffa tal-idej. Iġifieri li se taraw huwa kollu magħmul bil-ħeffa tal-idej. Iftħu għajnejkom tajjeb, oqgħodu attenti ħa nagħmlu naqra background music ukoll biex forsi jekk ma toġobkomx il-logħba toġobkom il-mużika. Maestro, music please. Li se nagħmel huwa dan. Se naqbad it-tazzi u se naqluhom wiċċhom l-isfel hekk. Nurikom idea vojta. Nagħmel tazzaw, u tazzaw. All right? Tajjeb hekk? Attenti. Mela, nieħu l-ewwel ballun. Nitfgħu minn ita l-oħra hekk, tajjeb hekk, qabad il-pakketta maġika nagħmlu hekk u jitlaq. Issa, nieħu t-tieni ballun li huwa da. Attenti, eh? Li se nagħmlu huwa da, tajjeb hekk. Nurikom il-ballun, inpoġġa f'idejja hemm, naqbad il-pakketta maġika nagħmlu hekk u jitlaq. All right? Issa nixtieq nurikom li dawn it-tazzi ma vojta, ma fihom xejn, assolutament xejn tajjeb hekk u l-qiegħ huwa solid. All right? Għamil tazzaw, il-ballun, ta' għabad il-pakketta maġika, ta' għamilu għek, u jitla, 1, 2, 3, ta' għamil 1, 2, 3. Issa, nerġa mpoġi għob daħt il-tazzi, ta' jepek, li sanna għamilu għada, 1, 2, 3. Naqbad il-tazza ta' nofs namela u għek, ressaqdi, Għazilli tazza, 1, 2, 3. Ta' nofs. Għazilli oħra, di o di? Di? Tal-ilaw? Mela. Nisa namelu għada. Nolli t-tazza, naqbad il-ballun tijek. Namellu għek? Nitfaw minnaw, emmek ma jkollok xej, u zew xtibla li nġuwa. Tajjebek? All right, issa. Għanu rikom, nerġa namelu taħt il-tazza. Namel 1, namel, all right, namel 2, ek. Ok? Issa li kiku għazil dik, dak ma missejtix sa għajen, kod namel ikkara. Għabad il-ballu, namellu għek, nifawem, 1, 2, emmek ma jkollok xej, u zew xtibla li kienu jġu għaw. Tajjebek, thank you. Namelom fin nofs. Mela, natjom ġiġ tazzi, u naqbad il-ballu namlu għaw. Mela, għandu wieħed nej, namelek. 1, 2, 3. Nuri komedija vojta, u rajtek, tajjebek, tajjebna, emmek ma jkollok xej, u tliet tiblalen jiġu għaw. Thank you. Diħan urikom kifini, di. Għarajta xie ma neċejt jax. 1, 2, 3. Taqbad il-ballu, tamlu għaw. Tatti hekk. Tamil 1 u 2. Kull ma taħmel turi għom idek vojta, ora u suppost emmek ma jkollok xej, u l-ballu jiġi. Fejnu. Għaw, għarajt. Thank you. Għarra, mela, importanti li nurikom li t-tazzju ma vojta. Limnati, jivan, di o di. Ta' nofs, thank you. Għarra, inti, limnati, da jo da? Għarra, u ovvijament ta' kien saqsi li l-ekta ġleta l-ela u ġveru. Ta' jepek, mela, li se namil u għada. Ok? Tina naqra muzika maestro, thank you. Mela, ħanibda di. Għarra, ok, kull ma ħnamil u għada. Naqbad il-ballu, namillu għek, u nitfaw fil-bu. U namili. Thank you. Sabiħ għal-muzika, u? Eh? Għalek, naqbad t-tini u jihet.
Namillu jek, nifaw fil-but. Naqbat liħor, orajt, ċiċċalla għanar, eh? Namillu jek. Orajt? Namillu jek, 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 jek. Mela, suppost li l-għu leħdi ġijaw. Thank you. Nerġa nifaw fil-but. It-tinu jħed jġijaw. Thank you. U t-tillet jħed suppost li jġijaw. Thank you. Orajt? Thank you. Mela, fideja mandi xej. Mela, għandi 1, 2, u 3. Alright? 1, 2, u 3. U suppost pakketta maġika u tlet tiblali. Ivan. Ivan. Li, għampoġon fil-bot? Għazin li tazza. Tejem ta' n-nofsi. Alright, għamek għandi ballun, alright? Għajja, li kiko għazin li dak li kolli da, għawnek, u li kiko għazin li dak li kolli da. Thank you! Man sejtikx, man sejtikx, man sejtikx. Uġa zil tannuf. Namelek, u namelek. Abra, għata abra u suppost għandi l-umija. Thank you. Grazzi. Ros demmek Lorenzo, meraviglia, però Lorenzo. Immissjaj ta' Rosan Kobane. Darbal, darbal. Dikki għat trademark, ta' ġobni Rosan Kobane. Mela, najdu grazzi l-Lorenzo u koll l-Rita, ovvjament tal-li nafi li ħafna minnkom tkunu emmek għat t-istenew.